Wara l-introduzzjoni ta' regoli ġodda fi frar li għadda, il-Wasteserv żiedet l-ingaġġ ta' aktar spetturi sabiex ikun jista' jiġi rdoppjat in-numru ta' spezzjonijiet li jsiru fuq it-trakkijiet tal-iskart li jidħlu sabiex jarmu il-materjal fis-sit. Kollox din is-sena saru aktar minn 25,000 spezzjoni individwali fuq it-trakkijiet tal-iskart. Il-manager tat-taqsima tal-ispezzjonijiet tal-Wasteserv Jeremy Camilleri spjega kif dawn l-ispezzjonijiet individwali qed iservu tajjeb anke sabiex tinġabar dejta dettaljata dwar it-tipi ta' ksur ta' regoli li jinstabu. Jekk aħna għandna n-nies qed jagħmlu xogħolhom fid-djar jifirdu l-iskart u mbagħad hawnhekk jiġi u jħalltulna l-collectors, mela qed nitilfu x-xogħol kollu li qed tagħmlu intkom li qegħdin fid-djar. Aħna hawnhekk qegħdin naraw li kull min iġib ix-xogħol, kull min inkarigat li jiġbor iż-żibel minn barra, jidħol hawnhekk b'mod diċenti suppost kif inhu maqsum iż-żibel. Huwa spjega wkoll kif qed isiru numru ta' laqgħat individwali sabiex kulħadd ikun konxju mir-regoli u l-obbligi tiegħu brabta mal-immaniġġjar tal-iskart. Huwa spjega kif dan kollu qed iwassal sabiex ikomplu jinqabdu iżjed irregolaritajiet li fl-aħħar mill-aħħar ser iwasslu għal ambjent aħjar. L-uffiċjal fit-taqsima tal-operat tal-Wasteserv Daniel Tabone spjega kif huwa biskart li ma jistax jerġa' jintuża li jiġi aċċettat biex jintrema fil-miżbla. Għandek ukoll skart li jiġi aċċettat justificamenti sites bħal bulky waste, skart elettroniku, batteries. Biex aħna ovvjament kemm jista' jkun ma nitilfux ir-riżorsa tal-iskart li minflok immur ġewwa l-miżbla, dan aħna jmur ġewwa faċilitajiet apposta biex aħna nagħmlu xi ħaġa minnu u nersqu iktar lejn ekonomija ċirkulari. Fost l-iktar irregolaritajiet komuni kienet dik minn kuntratturi ta' ġbir ta' skart goff tal-kunsilli lokali li biċċiet minnhom ippersistew f'tentattivi sabiex jarmu dan l-iskart goff fil-miżbla minflok f'ċentri apposta ta' skart goff. Abbuż bħal dan mhux ikun ittollerat u bekk il-Wasteserv qed tara titjib ta' kuljum fil-konformità mar-regoli.